Sabiex tissaħħaħ il-kura primarja fil-komunità jeħtieġ li aktar tobba tal-familja jingħaqdu flimkien u joffru servizz holistiku lill-pazjenti. Din kienet it-tema ta' seminar organizzat mid-Dipartiment tas-Saħħa b'kollaborazzjoni mal-Malta Enterprise. Lan tas-seminar kien biex it-tobba jiddiskutu flimkien kif jistgħu jingħaqdu fi group practice, gruppi li jagħtu opportunità biex it-tobba tal-familja jissieħbu f'qafas wieħed. Bekk jekk tabib ma jkunx disponibbli f'xi ħin tal-ġurnata, il-pazjent xorta jkun jista' jinqeda' mingħand tabib ieħor. Mhux qed ikun eskluż il-fatt li dawn it-tobba jkunu speċjalisti bħat-tobba ta' tfal. Barra minn hekk jekk ikun hemm aktar servizzi effiċjenti fil-komunità, jonqos il-piż fuq l-Isptar Mater Dei u anke fuq iċ-ċentri tas-saħħa. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern qal li hija l-viżjoni tal-Gvern li jżid is-servizzi tal-kura fil-komunità. Għalhekk aħna nemmnu li rridu nsaħħu l-tobba tradizzjonali tal-familja Maltija, ġifieri apparti li qegħdin insaħħu ntejbu ċentri tas-saħħa, wieħed mill-modelli jista' jkun li t-tobba tal-familja jingħaqdu fi gruppi żgħar ta' bejniethom biex jiffurmaw il-group practices. Id-diskussjonijiet biex jiżdiedu l-group practices ilhom għaddejjin għal dawn l-aħħar xhur. Dan naturalment huwa bidu ta' proċess li bdejna f'dawn l-aħħar xhur, illum kellna seminar li attendew numru ta' tobba tal-familja li esprimew l-opinjonijiet tagħhom. Fil-maġġoranza tagħhom it-tobba tal-familja jridu jkomplu jsaħħu s-servizzi li jagħtu biex dejjem il-pazjenti tagħna jaqgħu aħjar.